Fl-imqabba l-kap tal-Partit Nazzjonalista l-Iksburġ qal li Partit Nazzjonalista fil-Gvern se jżomm id-delizzji u jissalvagwardjhom. Dan għaliex jemmen li dawn huma parti kruċjali mill-identità u tradizzjoni Maltija. Waqt attività politika qal li residenti tal-lokal jiddedikaw ħafna ħin minn ħajjithom għall-volontarjat. Sostna li bih fit-tmum ta' tmexxija se jisaħħaħ dak kollu li huwa Malti. Hawn elenka numru ta' proposti li jgħinu fost oħrajn l-laqdiet volontarji. Irrefera l-iskema rentu maj biex laqdiet jirnexxilhom jixtru l-post tagħhom. U akkuża li l-Partit Laburista li m'għandux kredibilità fil-qasam tal-enerġija u fakkar fil-proposta ta' traħis tal-kontijiet tal-15% u tneħħija tal-kirja tal-arloġġi tad-dawl. Irrefera wkoll għal tax credits fuq donazzjonijiet li jingħataw lil dawn l-għaqdiet. Wara li tkellmu 8 kandidati huwa qal li preżenta partiti mġeddet b'wuġuħ ġodda u oħrajn b'ħafna esperjenzi u li tnejn għandhom ħafna x'joffru. Matul id-diskors tenna proposti oħra ewlenin fosthom il-kura tas-saħħa, mediċini tal-kanċer b'xejn u tneħħija tat-taxxa tas-suċċessjoni. Dwar it-taxxi referew ukoll għal proposti dwar it-traħis tat-taxxa personali u tat-taxxa tal-kumpaniji. Qal ukoll li amministrazzjoni nazzjonalista se tkun qed issolvi problemi li jħoloq ħaddieħor. Fosthom irrefera għall popolazzjoni u qal li meta fittex fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista ma sabx pjan kif il-popolazzjoni se tikber b'mod sostenibbli u kif se tiġi indirizzata l-pressjoni kreata minnha. Żied li l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern jara li l-Maltin wawċin kwalità ta' ħajja aħjar u li qattaw aktar ħin flimkien.